Inselmilkom u nilqakom għal studju ieħor tal-Paraxa. Wasalna bħalissa qegħdin niddiskutu fil-fatt il-ħajja ta' Giuseppe, aħna nafu bħala mibjuħ minħutu, u ta' min jinnota li l-karattru ta' Giuseppe huwa waħed mill-aktar karattri li l-Bibja titkellem ħafna fuqu, il-Paraxa titkellem ħafna fuqu. Fil-fatt l-istudju ta' Giuseppe, l-istorja ta' Giuseppe fil-Paraxa toħdilna 4 ġimgħat, 4 sibtijiet, nagħmlu 4 sibtijiet sħaħ nistudjaw il-ħajja ta' Giuseppe. Hija importanti, bħalma diġà rajna, diġà edna ħafna drabu llum ħankomplu ngħidu li Giuseppe huwa tipoloġija tal-Messija, jirrappreżenta lill-Messija. Għal poplu ludi dak iż-żmien Giuseppe kien ukoll Messija, ma kienx il-Messija bħalma kien Jaxua, imma persuna li dejjem ħelset l-Iżrael mill-ħażen, li dejjem salvat l-Iżrael minn taħt iradu dejjem ġiet meqjusa bħala Messija. L-kelma Messija tfisser dak li jifdi. Għalkemm Jaxua huwa il-Messija, Messija li ma kienx hemm bħalu, Messija li fdina il-koll, issa mhux il-poplu Iżraelit biss, imma il-poplu mad-dinja kollha għal min irid jemmen fih. Biex nibdew il-Paraxa tagħna nfakrukom li l-istudju din il-ġimgħa joħodna minn Ġenesi kapitlu 41 mill-ewwel vers u jaqpa sejjer sa kapitlu 44 vers 17. U dina il-Paraxa jisimha bl-Ebrajk il-kelma hija Mikkez, illi titkellem ġifieri fl-aħħar. Illa għaliex fl-aħħar, illa għaliex sanaw kif fl-aħħar anki Giuseppe wara dak kollu li għadda, fl-aħħar ġie meħlus. Imma importanti ninnutaw ukoll li wara fl-aħħar reġa' beda il-bidu bil-ħelsien ta' Giuseppe minn ġol ħabs fl-aħħar li reġa' beda il-bidu ta' Giuseppe biex reġa' issa sar it-tieni l-akbar kmandant ġol Eġittu, il-Farawni biss kien fuqu, u naraw ukoll issa il-poplu Iżraelit se jiġi meħlus. Mhux din il-Paraxa, imma fil-Paraxa tal-ġimgħa d-dieħla li hija interessanti ħafna nitkellmu fuqha wkoll. Ma ninsewx illi Giuseppe aħna nqisuh bħala tipoloġija ta' Jaxua. Għaliex jekk intom tistudjaw, meta tistudjaw il-kelma taraw kif Jaxua jirreferu għalih ukoll bħala il-Messija bin Giuseppe u il-Messija bin David. Meta qed ngħidu l-Messija bin Giuseppe, ma nkunux qed nirreferu għal Giuseppe ir-raġel ta' Marija Ġesu, Jaxua, imma nkunu qed nirreferu għal Giuseppe li huwa dan li aħna ngħidulu mibjuħ minħutu. Li fuq ser nitkellmu illum. Ejja naraw x'tip ta' tipoloġija hemm bejn Giuseppe u Jaxua allura. U fil-fatt nafu għal min jistudja l-Bibja li Iżajja bejn kapitlu 52 sa kapitlu 53 jitkellem fuq il-qaddej li għandu jibati. U f'dana il-każ hawnhekk qed naraw qaddej li huwa Giuseppe imma li kellu jibati. L-istess bħalma Jaxua li kien qaddej meta ġi fid-dinja ġi biex jaqdi, imma waqt li kien qed jaqdi l-ministeru tiegħu kellu ibati, tant li spiċċa anke qatluh. Naraw allura kif Giuseppe sakemm ġie maħtur it-tieni kmandant ta' l-Eġittu kellu jqgħod ta' żmien fil-ħabs. U naraw ukoll li il-Lut il-kelma f'Zakkarija kapitlu 12 versi 29 jitkellem fuq dawk in-nies li jridu jħarsu lejn dak li huma stess salbu. U dina tagħmel referenza hawnhekk ukoll għal Giuseppe u l-11 il-ħutu l-oħra li 10 minnhom kienu bijawh lill-Eġizzjani fl-iskjafitu, ma ninsawx li Benjamin kien għadu ma twilidx, allura kienu 11 b'Giuseppe b'kollox. U issa allura kellhom fil-Paraxa tal-ġimgħa d-dieħla din naraw aktar minn din il-ġimgħa jiġu qudiemu u jħarsu lejh dak li huma bijaw fl-iskjafitu. L-istess bħalma Zakkarija jirreferi għal Jaxua l-Messija meta jgħid li dawk illi salbuh jridu jħarsu lejh, jridu jarawh u jħarsu lejh. U
Naraw ukoll pereżempju xi ħaġa li jekk immorru f'Salm 22, Salm 22 fejn jirreferi għad tbatijiet li Jexua għadda fuqhom. Għadda minnhom meta kien imsallab fuq l-ewda għalina, pereżempju vers minnhom jekk immorru Salm 22 vers wieħed, inħeġġixkom sabiex dejjem ikolkom jew il-kelma talla, il-Bibja jew inkella xi karta fejn intom tniżlu daw in-noti għaliex dawn huma dawk illi jiftħulna moħħna bit-tagħlim. U araw x'jgħid is-salmista jirreferi għal Jexua, Jexua kwota dan is-salm meta kien imsallab. Salm 22 vers 1, Alla tiegħi għala tlaqtni għaliex int hekk il-bot milli tenni u mill-kliem tal-krib tiegħi. Żgur mhux forsi xi ħaġa li Giuseppe qal fi żmien fil-perjodu li għamel il-ħabs. Mulej fejn qiegħed, meta ħatejni, meta ħadd toħroġni minn hawnhekk. Għalkemm nemmen illi Giuseppe ma kellu l-ebda dubju li Alla kien ser joħorġu minn hemm. Meta bħalma dejjem ngħidu aħna meta nitkellmu fuq il-kelma tal-Alla u x'Alla jagħmel magħna fil-ħin tiegħu Alla jagħmel fil-ħin opportun meta għandu jaħlisna minn dak li aħna nkunu għaddejjin. Li hu l-aħjar żmien għalina. Imma m'għandix dubju li dana il-kliem anki Giuseppe seta' qalhom meta kien qiegħed fil-ħabs għal sentej sħaħ. Anke l-Apostlu Ġwanni pereżempju jekk immorru fil-Vanġelu ta' Ġwanni naraw ir-referenza għal min kien Jexua meta fi Ġwanni kapitlu 1 jekk tmorru miegħi Ġwanni kapitlu 1 vers 45 jaqra hekk ara. Ġwanni 1 vers 45. Filippu sab il-Natanielu għallu sibna lil dak li minnu Mosè fil-liġi u l-profeta kitbu Jexua minn Nazaret bin Giuseppe. Mela anke hawnhekk Ġwanni fil-Vanġelu qed jirreferi għal Jexua bħala bin Giuseppe. Qed naraw hawnhekk allura it-tipoloġija. Naġenedilkom Giuseppe li qed jirreferi għalih hawnhekk Ġwanni ma kienx Giuseppe ir-raġel ta' Marija ma kien Giuseppe li fuqu qed titkellem din il-paraxà. Issa naraw xi tipoloġija bħala Jexua issa Ibn David. Bħalma issa jħolu wkoll il-Messija Ibn David. U naraw li il-Messija Ibn David, meta naqraw anke Iżajija kapitlu 1, pereżempju, vers 26 jagħmel referenza għal għadi, Iżajija 1 vers 26 fejn jgħid unrot l-imħalfin tiegħek kif kienu daru l-kunsillieri tiegħek bħalma kienu qabel imbagħad tissemma belt issewwa il-belt il-fidila. Għaliex qed naraw hawnhekk allura qed naraw li meta qed jirreferi għal Jexua Iżajja qed jgħid isma' Ġerusalem ħatkun il-belt il-fidila u fiha ħajkun hemm il-ġustifikazzjoni. U dana naraw allura wkoll issa meta naqraw Ġenesi kapitlu 41 vers 40 araw xejn vers 40. Inti tkun fuq dari u skont kelmtek il-poplu tiegħi kollu ikun immexxi fit-tron biss inkun akbar minnek. Dan huwa l-Faraw li qed jgħid il-Giuseppe qed jgħidlu mela issa inti lilek ħan naħtrek warajja jien biss ħankun fuqek u ħankun fuqek biss meta nkun bil-qiegħda fuq it-tron il-qbija it-tmexxija tal-pajjiż huwa fidejk Giuseppe. L-istess bħalma il-Messija minn Ġerusalem se jkun qed jirrenja fuq id-dinja kollha. Qed tarawha t-tipoloġija minn fejn ġibuha. L-istess fil-fatt Iżajja jgħid li l-art kollha tiġi tqiemu u jgħid ukoll li waqt li jkun qed jirrenja il-Messija ser jeqret il-ħażennu fuq din id-dinja. Kif narawha hawnhekk tipoloġija ta' Giuseppe, ma ninsewx li Giuseppe ġie maħtur it-tieni mandat fuq l-Eġittu mhux fuq l-Eġittu biss. Illa li il-ġuħ ma waqax fuq l-Eġittu biss, il-ġuħ waqa' fuq id-dinja kollha. Bdew ġejjin mid-dinja kollha nies għand Giuseppe biex itihom jieklu. U allura qed naraw issa il-Giuseppe fil-pożizzjoni tiegħu qiegħed jirrenja fuq id-dinja kollha minn ġewwa l-Eġittu. L-istess bħalma Jexua minn ġewwa il-belt ta' Ġerusalem se jkun qiegħed imexxi
id-dinja kollha. U naraw illi anke Iżajja pereżempju jitkellem Iżajja 11 vers 12 jitkellem fuq li l-poplu irid jerġa' jiġi lura bil-istess poplu li Alla xerred dak li aħna nitkellmu ħafna fuqhom l-10 tribujiet li Alla xerred mad-dinja iridu jerġgħu jiġu lura. U dina toħroġ il-ġimgħa d-dieħla wkoll fil-paraxa tal-ġimgħa d-dieħla meta naraw il-ħut Giuseppi l-istess ħutu li biegħuh issa ġejjin lura u jridu jadurawh. Qed taraw it-tipoloġija kemm hu sabiħ l-istudju tal-kelma talla. Il-fatt li l-Messija u jissejjaħ bin David insibuha wkoll f'ħafna referenzi bħal Mattew kapitlu 9, kapitlu 12, kapitlu 15, hemm ħafna referenzi fejn Jaxua jiġi referut daqqa iben Giuseppi u daqqa iben David. Imma ħanidħlu fil-paraxa tal-lum, għax għandna ħafna xi ngħidulkom bħalma dejjem ngħidulkom, ma nistgħux ngħidulkom kollox f'dan it-tagħlim. Inħallu aktar studju l qudiem għal snin oħra. Ejja ħalli nibdew Ġenesi kapitlu 41 vers 1 għax mill-ewwel lajn. Bum! Tipoloġija, profesija, hemm xi ħaġa li tfisser xi ħaġa. U jekk taraw vers 1 ta' kapitlu 41 jaqra hekk. U ġara wara li għaddew sentej sħaħ illi Farun ħolom ħolma u wara. U kien ħdejn ixmara. Bħalma dejn nudulkom ħbib tiegħi, Alla ma jaħliġ kliem. Alla ma jitkellimx fil-vot. Seta' għal nisma' wara sentej. Imma li tjedinna wara sentej sħaħ. Illa li xem l-enfasi tal-kelma sħaħ, illa li x'jtjedinna l-sħaħ, illa li x'qed naraw issa li wara sentej li Giuseppi kien qiegħed il-ħabs, issa jiġi meħlus. U dina hija l-istess tipoloġija oħra tal-2000 sena mill-mewt ta' Jaxua sakemm jibda il-millennium. Meta jibda il-millennium ħankunu meħlusa taħt Jaxua, imexxina Jaxua. U min irid huwa fil-libertà biex jiġi jqim u min jrid jaċċettah. L-istess għalhekk il-kelma tagħmel enfasisma wara sentejn sħaħ. Sentejn illi fil-kelma talla jirreferu għall-2000 sena li għaddejjem minnhom aħna bħalissa mill-mewt ta' Jaxua sakemm jerġa' jibda il-millennium. Ejja naraw xejn vers 14 u vers 14 xejn hekk imbagħad Farawn mbagħad isejjaħ lil Giuseppi u ġibuh bil-għaġla mill-ħabs u wara li tqarwes u biddel ħwejġu ġi għand Farawn. Mela x'qed naraw? Ftit ħin f'temp ta' lejla f'lejla ħolma l-Farawni għam imħawat għal isma' hemm xi ħadd jispjega ħili di u kien hemm tnejn li kienu il-ħabs ma' Giuseppi u ġew meħlusa u qalu isma' hemm wieħed il-ħabs kapaċi interpreta l-ħolm, ibatu għalih ħallu. U overnight, fi ftit sigħat, kemm tot sigħat matul lejl, Giuseppi ġi meħlus. L-istess Alla pereżempju ħeles il-poplu tiegħu minn ġo l-Eġittu. Fl-Eġittu nħallsu f'temp ta' lejl. Ma Mosè qallhom isma' il-lejla oqtlu l-ħrief idil quddiem nagħmlu l-ikla tal-għajt u nitilqu l-barra minn hawn. F'temp ta' lejl kollox. Araw kemm hu faċli għal mulejsa biex jeħlisna ħbib tiegħi mhix xi ħaġa li tieħu ħafna żmien, mhix xi ħaġa li tieħu ħafna fit-tul. Huwa bis-saħħna li nżommu illi nirċievu l-ħelsien sħiħ għax aħna ħafna drabi marbat huma dan il-ġisem bħalma jgħid Pawlu. Imma Alla fi ftit ħin jeħlisna mill-irbit u mill-ktajjen li l-għadu rabatna fihom. Ninnutaw illi f'dina l-passaġġ naraw illi l-Farawni kellu żewġ ħolmiet l-istess bħalma kellu Giuseppi. U naraw illi il-ħolm ta' Giuseppi interessanti hawnhekk kien fuq il-qamħ. U kien ukoll fuq il-qamar u fuq l-istilel u fuq ix-xemx. Tiftakruhom dak il-ħolm mhux veru li ħabba fihom ħut u ħadu għalihom qalu da min jaħseb li hu irridu niġu nadurawh, irridu niġu inqimuh. Imma naraw illi il-ħolm ta' Giuseppi u l-ħolm ta' Farawni kienu qed jirreferu għall-istess perjodu, għall-istess żmien, xi ħaġa interessanti. Interessanti wkoll il-fatt li it-tnejn huma ħolmu żewġ ħolmiet. Għaliex żewġ ħolmiet? Araw kemm kienet importanti.
mhux talli għallathom ħolma biex ikellimhom ma reġgħethom ħelm oħra biex jikkonferma u mhux biss jikkonferma. Il-fatt li ħolmu darbtejn ifisser li isma' din xi ħaġa ser tiġri malajr, mhijiex se ddum ma tiġri il-wisq. Anke jekk dan 20 sena, Alla tinsaw xejn barra il-ħin m'għandux arloġġ. Għalih dak li ġara 20 sena ġara mill-ewwel. Ma dak huma studji oħra. Ejja ħanaraw. Ejna li xħolmu darbtejn. X'jgħidilna pereżempju l-Apostlu Pawlu jekk immorru fl-ittra tat-tieni Korintin, ittra tat-tieni Korintin kapitlu 13 vers 1 araw x'jgħidilna. 13 vers 1 tal-ewwel ittra tal-Korintin. Din hija t-tielet darba li ġej għandkom bil-fom ta' żewġ xhieda jew tlieta titwettaq kull kelma. Mela hawnhekk Alla kien qed itih il-ħolma darbtej kemm il-Giuseppe u kemm il-Faraoni u kien qed jgħidilhom l-isma' di ser titwettaq żgur din hija x-xhieda ta' dak li jiena ħanagħmel. L-istess kif qed jgħid l-Apostlu Pawlu. Għalkemm mhux l-Apostlu Pawlu biss jgħid hekk jekk tmorru wkoll fil-ktieb ta' Ġob, il-għaliex Ġob huwa wkoll importanti huwa interessanti għal min irid jistudjah, il-ktieb ta' Ġob u mmorru kapitlu 33 minn versi 14 sa 18. Araw xi għaj Ġob. Għax Alla jitkellem darba, iva darbtejn, iżda l-bniedem ma jintnebaħx. F'ħolma f'xi dejra bil-lejl meta jaqa' n-nas tqil fuq il-bniedem x'injordu fuq soddithom. Imbagħad jiftaħ widnejn il-bniedem u jbeżżagħhom bitwissijiet biex ibigħat il-bniedem mill-lamil tiegħu u jaħbi l-gburija mill-bniedem biex iħarrislu ruħu mill-ħofra u ħajtu milli tintemm bis-sejf. Kemm irridu noqogħdu attenti meta jkollna xi ħolma ħabib tiegħi. Ma rridux inkunu preżuntużi u nispjegawha kif x'naħsbu aħna. Imma qed naraw li Alla jista' jtina ħolm u bihom kun qed iwissina biex ma nintilfux, biex ma mmutux nitilfu ruħna. Hija twissija ma nintilmu lejn. Imma qed naraw li Alla ikellimna anke bil-ħolm. Il-mistoqsija di Alla il-kulħadd ikellem tgħidli xi ġifieri. Ġifieri Alla ikellem nies li mhumiex tal-patt jew il-dawk li għandhom il-patt miegħu biss. Ġifieri jekk inti raġel ħażin, jekk inti ma tafx l-Alla, jista' Alla ikellmek u żgur li jista' jkellmek. Ġraw f'ħafna stanti fl-istorja tal-kelma tal-Alla. Jekk pereżempju naqraw Ġenesi mhux ħanoqogħdu naqrawhom minħabba l-ħin, imma li dejjem ngħidulkom iktbu ħalli wara tarawhom daw l-iskritturi. Ġenesi kapitlu 20 vers 3 naraw Alla jkellem il-Abimelek. Abimelek illi żgur ma kienx bniedem tal-mulej għaliex il-mulej stess qed jakkużah illi jagħmel ħażin għaliex kien raqat mal-mara ta' xi ħadd ieħor. Ukoll Ġenesi 31 vers 24 naraw ikellem il-Laban. Laban illi żgur ma kienx bniedem tal-Alla tant li meta tera minn għandu Ġakob bin-nisa tiegħu bil-familja tiegħu ħadu waħda mit-tfal tiegħu ħadet l-istatwi ta' Alla tforozz li Laban kellu. Dan jgħidilna jurina li Laban u d-dar tiegħu kienu jadoraw Alla tforozz. Imma Alla kelmu. L-istess f'Ġenesi kapitlu 40 vers 5 xi ħaġa li qed naqraw bħalissa f'dina il-paraxà kellem il-dak li kien nidulu aħna l-kabberer li kien iduq l-inbit tal-Faraoni ma jmux ikun ivvalenat u dak li kien jaħmi il-ħobs fil-bċina tal-Faraoni. Kellimhom bil-ħolm il-mulej u interpreta l-ħolma Giuseppe imma dawn ma kinux jafuh il-mulej. L-istess Ġenesi kapitlu 41 naraw Alla jkellem il-Faraoni f'din il-paraxà tal-lum. Żgur li l-Faraoni ma kienx bniedem tal-mulej. Hemm ħafna u ħafna aktar minn hemm Bilam, pereżempju, hemm li żgur ma kienx persuna tal-mulej. Imma dana biex ngħidulkom xi ġifieri li Alla ikellem lil kulħadd. Interessanti inkunu nafu x'jgħid kapitlu 41 ta' dina il-paraxà nerġgħu morru f'Ġenesi 41 vers 15. Illa li huwa
importanti li naraw ċerti affarijiet minħabba illi anke fit translation, ma tassili translation għal-lingwa Maltija minn ħafna lingwi li nġibu, nitilfu ħafna mis-sens ta' dak li l-kelma tkun qed tgħid. Kapitlu 41 vers 15 jaqra hekk. U Farun qal il-Giuseppi, ħlomt ħolma u ma ħadd min ifissirha u smajt lil min jgħid fuqek li jekk inti tisma' ħolma tfissirha. Dan għax qed jgħid Faraoni lil Giuseppi skont in-translation li għandna aħna bil-Malti. Fl-oriġinal hija daqsxejn differenti. Għaliex huwa importanti li nkunu nafu, illa għaliex minn hawnhekk tiġi l-fidi tagħna ħbib tiegħi. Meta nkunu nafu dal-affarijiet nkunu nafu kemm kbir verament Alla il-Missir. X'inhi d-differenza fit-translation hawnhekk? Il-kelma li qed juża Faraoni hawnhekk meta qed jgħidlu u smajt li min jgħid fuqek li jekk inti tisma' ħolma tfissirha, il-kelma bl-Ingliż hija understand, li bil-ludi hija l-kelma tida. Mhijiex il-kelma tida illi hija użata fl-oriġinalità. Issa hekk ukoll ħadd indunaw kemm il-lingwa Maltija tixbaħ f'ħafna kliem il dik Ebrajka. Il għaliex bl-Ebrajk Faraoni lil Giuseppe qallu tixmaħolhom bi tora u tor. Tixmaħolhom jiġifieri tisma' il-ħolm. Imma l-kelma tixma' ġejja mill-kelma xema. Il-kelma xema li nagħmlu studju fuqha kif paraxa ħafna iktar il-qudiem matul is-sena. Il-kelma xema Iżrael li nsibu fil-ktieb tad-Deuteronomju li hija talba, il-kelma xema tfisser isma' u għamel. Imma tisma' x'tisma', tisma' il-kelma Alla, tisma' minn Alla. Mela x'kien qed jgħid il-Faraoni lil Giuseppi hawnhekk meta qallu tixma' ħolhom bi tor u tor. Jiġifieri tisma' l-ħolm u tfissru ma kien qed jgħidu tisma' l-ħolm minn Alla, it-tifsira, it-tilek Alla. Għalhekk qedtilkom noqogħdu attenti li meta noħolmu taf tkun xi dbeżbiża ma ntilmu lej jew xi twissija ma ntilmu lej. Imma ma rridux nkunu preżuntużi, rridu naraw li l-interpretazzjoni ġejja minn Alla l-Missir. Għalhekk qallu tixma' ħolhom. Il-kelma tixma' ġejja mill-kelma xema. Tisma' minn Alla il-Missir. Inti tisma' l-interpretazzjoni tal-ħolm minn Alla il-Missir. L-istess qal Giuseppi jekk intom taraw. Giuseppi x'qal lil dawk it-tnejn li kellu miegħu fiċ-ċella u ħolmu jekk immorru fil-paraxa tal-ġimgħa l-oħra kapitlu 40 vers 8 Giuseppi qallhom hekk ara. U qalulu ħlomna ħolma u m'hawnx min ifissirilna u qalilhom Giusepp it-tifsir mhux Alla għajdu li nitlobkom. Qed jgħidulhom għajdu li l-ħolma ħanfissirlkom imma it-tifsir huwa Alla. Alla ħajtina l-ispjegazzjoni mhux qed nivvinta jien minn fommi, minn moħħi biex nidher sabiħ nidher bravu, irridu nħallu l-Alla jaħdem fina u jgħidilna l-interpretazzjoni tal-ħolma x'inhi. Naraw ukoll li meta il-Faraoni qed jgħid dan id-diskors, il-Giuseppi meta qed jgħidlu isma' inti kapaċi tinterpreta ħolm skont kif jgħidlek Alla, kien qed jgħid fi ftit kliem, kien qed jgħidlu isma' Giuseppi int mimli bl-Ispirtu Santu. Għalkemm il-kelma mhux qegħdem, imma kien il-Faraoni hawnhekk kien qiegħed jagħmel statement mingħajr ma jaf. Mingħajr ma jaf kien qed jammetti li Giuseppi kien mimli bl-Ispirtu Santu. Il-għalix inti huwa l-Ispirtu Santu illi itik l-interpretazzjoni tal-kelma li Alla tak. U importanti dina li Giuseppi kien mimli bl-Ispirtu Santu. Il-għalix aħna ħabib tiegħi nafu illi permezz ta' li kelmu l-Ispirtu Santu Giuseppi ħareġ mill-ħabs, u mhux tal-ħareġ mill-ħabs tal-li laħaq mexxej tad-dinja minn ġewwa l-Eġittu. Issa, l-interpretazzjoni tagħha qiegħda hawnhekk. Aħna nissejħu id-dar ta' Giuseppi għaliex aħna nappartjenu ma' dawk l-10 tribwijiet illi ġew mkeċċija minn ġo Iżrael u mferxa mad-dinja kollha. Jekk m'għandniex min jiġi minna minn dawk in-nies imma ċċettajna il-Jaxua f'ħajjitna, allura aħna nappartjenu il-daw id-djar, ma' daw id-djar. U x'qed naraw illum fid-dinja jiġri ħbib tiegħi l-istess bħalma ġara ma' Giuseppi.
Qed naraw illum fid-dar ta' Giuseppe mad-dinja kollha l-Ispiritu Santu jqajjem nies. Qed jqajjem nies mir-raqda spiritwali, qed jurihom il-verità, qed ċċaqlaqhom u qed itihom il-libertà bħalma ta' il-Giuseppe. Anki llum l-Ispiritu Santu. Bħalma ħadem f'Giuseppe qed jaħdem fid-dar ta' Giuseppe inferxa mad-dinja kollha. Tajjeb u ma rridux ninsew illi titkun mimli bl-Ispiritu Santu biex inti tisma' mingħand Alla il-Missier. Jiena meta kont nattendi l-Knisja Evanġelika Karizmatika smajt ħafna qasna f'xaqbad nedilhom ċuċċati minn fuq il-pulptu, smajt min jgħid illi ra persuna illi kienet mejta qed issuq karozza tal-Formula 1 quddiem it-tron ta' Alla, tron post illi huwa l-aktar qaddis għal min irid jistudja. Jaf kemm huwa qaddis il-post fejn il-mitron tal-laħseb wara kemm ħatoqgħod iddur u taqgħod bil-karozza tal-Formula 1 quddiem it-tron. U daw kienu momenti fejn jiena kont inħokk rasi u ngħid imma jiena postijaw din mulej postijaw u llum qiegħed fejn qiegħed għax il-mulej tagħni r-risposta fejn suppost huwa posti fejn hi l-verità. Imma ejja ħankomplu ma ninsewx illi Giuseppe kien mimli bl-Ispiritu Santu kif qedtilkom ma kienx biss kmand ta' l-Eġittu. L-Eġittu kien superpower. L-Eġittu kien bħalma hija l-Amerika llum bħalma hija l-Ewropa. Huwa kien superpower, kien immexxi Giuseppe id-dinja kollha minn hemmhekk. U ma ninsawx illi ħafna nies kienu jiġu għand Giuseppe biex itihom il-qamħ. U kienu jħallsuh. Araw kemm kien wise Giuseppe mela l-ewwel intaxxhom għal 7 snin sħaħ, mhux għal 7 snin, anke għal ħafna snin aktar sakemm ġie l-aks. Imma l-kelma tgħidilna kien hemm 7 snin fejn kellhom ħafna ġid, u allura dak is-7 snin Giuseppe intaxxa lill-poplu, imbagħad mhux tal-li intaxxah meta kien hawn il-ġuħ fid-dinja, l-istess poplu li Giuseppe intaxxa jrid iħallas biex jixtri dak li kien ta' bħala taxxa. Araw kemm kien kapaċi Giuseppe hawnhekk. U allura kien jiġu n-nies jħallsu l-flus il-Giuseppe biex itihom il-qamħ. Jekk m'għandekx flus kien ikollok l-annimali. Min kien raj kien ikollu l-annimali. Allura flok flus il-Giuseppe kien itaħ annimali li xorta kienu tajbin għax setgħu jieklu n-nies bihom. Min ma kellux l-annimali kellu l-art. Kien ipartat l-art ma l-ikel għal Giuseppe. Min ma kellux l-art kien jgħidu Sinjur m'għandi xejn, ħulili, u kien ikun skjaf ta' Giuseppe. Araw naqra ta' ġifieri qed nitkellmu il-kobor immens tal-erf ta' Giuseppe mimli bl-Ispiritu Santu. Din hija l-paraxa ta' din il-ġimgħa, ma ħafna iktar xi ngħidu, pereżempju l-kelma Giuseppe. Xi tfisser il-kelma Giuseppe? Il-kelma Giuseppe tfisser biex iżżid. U hija importanti għaliex qed naraw hawnhekk il-Giuseppe tant ġabar qamħ illi ma setax ikompli jgħod. Il-kelma tgħidlek kapitlu 41. Infatti jekk tinnulaw waħinna f'kapitlu wieħed minn 3-4 kapitlu waħinna f'wieħed. Imma tant hemm xi tajt fuq il-paraxa meta tistudja. Inkomplu vers 41 vers 49 vers 49 u jgħid hekk ara. U Giuseppe ġabar qamħ bħal ramel tal-baħar b'kotra kbira sakemm ma baqax ikejlu għax kien bla qis. Tant kellu qamħ illi ma setax ikejlu Giuseppe. Imma din hija importanti ħbib tiegħi għaliex il-kelma qamħ hija wkoll il-kelma Ebrajka bar. Issa aħna nafu illi kelma oħra għal bar hija ibn. Messaja bar Giuseppe, il-Messija ibn Giuseppe. Masaja bar David, il-Messija ibn David. Allora x'qed naraw? Meta Giuseppe kien qed jiġbor il-qamħ, x'kien qed jiġbor fil-verità? X'jirrappreżenta l-ġbir tal-qamħ? Il-ġbir tal-qamħ jirrappreżenta il-ġbir tal-ulied. Aħna
li nappartjenu għad-dar ta' Giuseppi, aħna li nappartjenu għall-Efraim u Manesse, għanna studji kbar fuq daw namluhomkom bil-mod nibnuhom u ntalhomkom fuq YouTube għax daw ma interessanti u dan huwa talim li inti x'ħadd tisimgħu fl-ebda knisja. Imma kif qed taraw it-tipoloġija ta' Giuseppi ġabar il-qamħ bla kejl hija l-istess ħaġa llum fid-dar ta' Giuseppi il-Messija se jiġbor ħafna nies qed iqumu mill-verità, ħafna nies qed titilqu l-knejjes Kattoliċi, ħafna nies qed titilqu l-knejjes Evanġeliċi. Illa li għax il-Mulej qed isejħilhom intom id-dar ta' Giuseppi ejjew għandi. U tant qed ikun hemm nies ġejjin naqra illi assista tgħoddhom ħajkun hemm ħafna miljuni kbar ta' nies illi Alla isejjaħ madwar id-dinja kollha. Dana insibuh ħafna kodba, per eżempju kapitlu 22 ta' Ġenesi, fejn jitkellem fuq Alla jagħmel il-weda ta' Abraham u jqallu jkollu kulit daqs kemm hemm ramel fil-baħar u stilel fis-sema. Terġa' tissemma l-kelma ramel fil-baħar. L-istess ħaġa kien qed jgħidu. Ikollu kulit daqs kemm hemm ramel. Aħna fuqna qed jitkellem fuq dawk li verament jemnu, dawk li għandhom il-fidi ta' Abraham, imma ta' mhux dawk li jgħidu t-toħra il-liġi tal-laba tixtod, dawk m'għandhomx fidi ta' Abraham, dak għandhom fidi ta' l-pastor tagħhom jew ta' teoloġija tal-università li fiha studjaw. Anke Hosea ukoll jitkellem fuq dan u jgħid li l-att tal-poplu talla meta jerġa' jsejjaħlu dak li aħna nsejħulu l-esodu l-kbir issa, għax l-esodu kien għadda fi żmien Mosè, issa qed nistennew l-esodu l-kbir li ħajkun ħafna ikbar minn ta' Mosè. Jitkellem fuq anke Hosea li huwa profeta għalina għad-dar ta' Giuseppi għall-10 tribujiet inferxa mad-dinja kollha. Rridu naqraw Hosea nistudjaw u ikonna ngħidu ikonna nagħmlu wkoll programm fuq. Għal-paraxa tal-lum ħanifqu għawek inħeġġitkom il-ġumma d-dieħla ħanerġu nirreferu naqra l-tip ta' Jaxar għal minn qed isibu interessanti. Imma nfakkarkom fil-konklużjoni ta' dak li qed nistudjaw illum ħbib tiegħi fejn qed ngħidu isma' aħna rebbieħa fi Kristu bħal Giuseppi. Imma irridu inħallu il-Mulej imexxina, irridu nħallu il-Mulej jigwidana. Irridu nimxu il-mixja mal-Mulej, irridu nimxu mat-tora tiegħu biex aħna verament inkunu nistgħu ngħidu isma' aħna rebbieħa. Il għaliex fl-aħħar mill-aħħar xi tfisser li nkunu rebbieħa? Nkunu rebbieħa tfisser li Alla jiġborna biex meta ngħaddu għal ħajja oħra ngħixu miegħu għall-eternità. Ħbib tiegħi sakemm narakom fi studju ta' paraxa ieħor il-ġimgħa d-dieħla fisem sħabi ta' Malta Messjanika u Living Torah Ministries insellmilkom.